Il-grupp ta' ajruplani ta' Red Arrows waslu f'pajjiżna kif bejn is-Sibt u l-Ħadd se tkun qed issir edizzjoni oħra tal-Air Show Internazzjonali ta' Malta. Ix-show ta' Red Arrows se jkun wieħed mid-diversi attrazzjonijiet ta' din l-edizzjoni, spettaklu li hemm stennija kbira lih minħabba li fis-sentejn li għaddew l-Air Show kien tħassar. L-avveniment ta' din is-sena se jinkludi static show fil-Park tal-Avjazzjoni ta' Ħalsafi kif ukoll spettaklu fl-ajru fiż-żona ta' San Pawl il-Baħar. L-Air Show se jkun qed jippreżenta ajruplani minn 10 pajjiżi differenti, inkluż fighter jets F-15 tal-qawwa tal-ajru tal-Iżvizzera.